Is-sibt filgħodu saret konferenza mill-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Foster Care Malta fejn ġie diskuss l-għarfien ta' kif it-trauma li jkunu għaddew minnha tfal taffettwa l-mod kif it-tfal jaġixxu mal-ġenituri bijoloġiċi tagħhom. U għalhekk l-impatt mit-trauma jista' jinfluwenza l-iżvilupp ta' dawn it-tfal u huwa importanti li dawk responsabbli mill-kura tagħhom jgħinuhom jelbu dawk id-diffikultajiet u jevitaw li jippreżentawlhom sitwazzjonijiet li jistgħu jkunu meqjusa mit-tfal ta' teddida għall-istabilità tagħhom. F'kummenti ma' Net News, il-President tal-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Foster Care Paul Gatt spjegalna aktar is-suġġett li ġie magħżul għal din il-konferenza. Bħal dan li għandna llum li huwa dwar il-kuntatt ta' tfal li jkunu qegħdin jgħixu barra mid-dar fil-foster care pereżempju u li jkollhom kuntatt mal-ġenituri tagħhom. Issa l-kuntatt jista' jew ikun ta' benefiċċju għat-tfal jekk id-deċiżjoni dwar il-kuntatt jittieħdu fl-interess tat tfal. U għalhekk it-tfal ħossuhom komdi li jkomplu jiltaqgħu mal-ġenituri tagħhom u fl-istess ħin jgħixu mal-foster carers tagħhom. Imma jista' jkun ta' detriment kbir għalihom għall-istabilità tagħhom u saħansitra jista' jwassal biex il-placement mal-foster carers tagħhom ifalli jekk id-deċiżjonijiet ma jkunux fl-interess tagħhom u huma ma jkunux komdi b'dak il-kuntatt. Net News tkellem ukoll ma' om li qed tiffosterja fejn saħqet fuq l-importanza li tgħin it-tfal li għandhom bżonn stabilità f'ħajjithom. Xina nemmen li jekk nagħtuhom ambjent ta' familja it-tfal jistgħu jikbru untuhom lozza u l-imħabba jikbru iktar f'environment stabbli. Il-President tal-Assoċjazzjoni saħaq li l-iskop tal-Assoċjazzjoni huwa li tkun ta' vuċi għal dawk it-tfal li ma jistgħux jgħixu mal-ġenituri bijoloġiċi imma qegħdin jingħataw support u kura barra mid-dar mal-foster carers. Fil-fatt il-missjoni tal-Assoċjazzjoni hija li jaħdmu ma' dawk kollha involuti fil-fostering sabiex jiksbu l-aħjar riżultati għat-tfal u żgħażagħ. Hawnhekk Paul Gatt tappella li f'pajjiżna hemm bżonn ta' foster carers għaliex hemm tfal li qegħdin ibatu. Jew bżonn ta' ħafna foster carers għaliex sfortunatament ġieli nkunu nafu b'każijiet ta' tfal li ma jistgħux jibqgħu jgħixu mal-ġenituri tagħhom imma minħabba li ma jkollhomx fejn imorru ikollhom jibqgħu ibatu u jsofru l-abbuż. Ġifieri daqshekk hija gravi s-sitwazzjoni għal dawn it-tfal u li ma jkunux jistgħu joħorġu mid-dar u jkomplu bħajjithom band oħra. Antonella Rapa, għan Net News.